Din Lea. Sena ilu ltqajna magħha Londra waqt li kienet għall-kura kontra l-marda tal-kanċer. There is no words of how difficult, and I felt like the world have finished for me. It's different. They said they have never seen something like that. Lea, tifla Maltija li għat għandha 3 snin, illum għadha tiġġieled il-marda tal-kanċer. Dawn Zana u Jonathan, u missier Lea. Minħabba li huwa każ delikat ħafna, it-trattament li Lea għandha bżonn jista' jsir biss l-Istati Uniti u jiswa kważi €250,000. Fl-aħħar ġimgħat il-ġenituri ta' Lea għamlu appell il-poplu Malti kollu biex jagħti d-donazzjonijiet tiegħu lil Lea. Biex Lea tkun tista' tagħmel din l-operazzjoni rari ħafna kontra l-kanċer. Wara ftit sigħat minn dan l-appell, il-gvern ħabba li se jħallas għat-trattament kollu ta' din it-tifla. U n-nies nirringrazzja l-Maltin u l-Awċin għall-appoġġ li tawna. Bqajna mbelħin kemm għenuna. Din il-ġimgħa għal Lea u l-familja tagħha wasal il-mument li ilhom jistennew. Li minn Londra jitilqu lejn l-Istati Uniti biex nhar it-tnejn Lea tiġi operata. Għada kelba nilħamurlu għaw l-States l-Amerika għal Texas biex jibda il-kors ta' tifla l-aħħar tarġa nisperaw. Ftit minuti qabel telqu lejn l-Istati Uniti, Mandy Walwyn mit-tim ta' Xarabank jawguraw lil Lea u l-familja tagħha suċċess f'dan it-trattament tan delikat. B'saħħa ta' Malta u l-Ingburi Malti ħammurru l-States bit-tifla u nirringrazzja l-Gvern ta' Puttino, Komċesfar, Xarabank u l-kulħadd. Grazzi minn qalbi. Where are you going tomorrow? Jamaica. We can see her smile, that means a lot to us. And to find help, that's just the most amazing thing that's happening now for us, so thank you. Qabel telqet, Lea tibgħat bowsa kbira lil Maltin u l-Awċin kollha.